Mela nilqgħu magħna lil Robert Musumeci, Mario Frendo, Charlon Guder u lil Manuel Delija hawnhekk. Ħanibdew billi nuru biċċa filmat, ġemma l-oħra kulħadd isaqsina biex jara l-programm sħiħ. Ħanuru biċċa filmat minn meta jiena kien irnexxin il-perswadi l-Defni Caruana Galizia biex nagħmilha intervista meta kienet għadha vera żgħira. Araw. Għatti konsidrajt li toħroġ għal-politika? Le, m'għandekx ċans. Għaliex? Irrid inkun miġnuna biex nżid mal-impenji li għandi bħalissa. Għalhekk mhux għax għandek xi disrispett lejn kull min involut fil-politika. Le, eżatt, m'għandix jaqsam ma l-ebda disrispett, biss inħossni daqsxejn free. Raymond Mizzi saqsik per karità għajdilna x'għandek għal-Perit Mintoff. U nixtieq li twaġibni għal il-mistoqsija. Mandi xej kontri, ħafna nis jaħsbu li jenxi fissata kontri. Il-verità hija li meta kienu bħala Prim Ministru jien kontri jew għadni baby jew tifla żgħira ma niftakar xejn. Kieku t-tifel tiegħek kellu jgħidlek li jixtieq isir assis, ittieħ parir biex ma jsirx? Le, laqas xejn, jagħmel li jrid. Li kolli daqsxejn dwejja għax imbagħad innaqqas li ċans li kolli nepotijiet. Kieku inti, Defni, tkun f'cocktail party u tintaqa' ma' xi ħadd li ma jafekx u ma jarfekx. U ma jkunx jaf li inti Dafni. U jar ma jgħid kontrik. X'tagħmel? Tkompli tgħid kontra Defni? Tgħidlu min int? Jew twaddablu drink għal wiċċu? Le, alternativa oħra. Le, għaw minn daw it-tlieta titgħażel. Li nagħmel veru, nkompli nisimgħa mbagħad ngħidlu fl-aħħar. Defni Caruana Galizia illum war nofsinhar inqatlet fi splużjoni qawwija. Mela, malajra se jkollna morru break qabel nibdew id-diskussjoni. Robert, inti meta tara dal-filmat, meta tara il-brutalità tal-qtil. Inti kont, kif tajt, tikkritika ħafna, kont tajt Galizja barra. Xi tħoss b'dal-moment? Naturalment, dan huwa qatt illi ma jista' qatt ikun ġustifikat. Bħalma kelli l-opportunità diġà ftit tal-ħin wara l-akkadut jiena iddeplorajt dan l-att bl-aktar mod ċar. Naturalment jien għadni konsistenti ma dak li għadt ġimagħtejn ilu issa. ċertament dan huwa qatt li huwa qatt kodard illi ma jsib l-ebda ġustifikazzjoni. Ok, ħan waqfek hawn, għaliex ovvjament hemm ħafna affarijiet xi niddiskutu. Fosthom għandna lil nisa li qegħdin bil-kampijiet Kastilja u se niddiskutu dal-protesti pereżempju, se niddiskutu jekk daw xir politiku, se niddiskutu jekk hux qed nagħmlu ħsara barra minn Malta. U affarijiet oħra jibqgħu hemm.